Daniel, wara jenet naraw ħafna fdalijiet ta' kostruzzjoni, jisu fej jarmu. Hawnhekk hekk isir jarmu l-affarijiet. Bażikament hawnhekk qed tara materjal minn siti li jkunu ġew imwaqqajn jew fejn nkunu ħaffirna u l-materjal jiġi hawnhekk sabiex il-magna li qed tara wara jiena tipproċessah u jitfarrak f'materjal iżgħar li mbagħad jerġa' jintuża f'binjiet li jkunu qed jinbnew bħal torba, eċetera, ġifieri minn flok imuru jinħela, dal-materjal qegħdin nerġgħu nużawh biex innaqsu ovvjament il-materjal li jispiċċa bħala skart. Ċifieri b'dan il-mod mhux talli qed tgħinu lilkom infushom għaliex tifrankaw, imma talli mhux qed timlew il-landfills li l-kol nafu kemm qed jiskarsaw f'pajjiżna. Hija problema kbira għaliex l-ispazju huwa liju huwa limitat ħafna u hija wġieħ ta' ras kbira meta tkun ħadd tibda proġett ġdid biex tara l-materjal li se jinħoloq minn dak il-proġett fejn ser imur. U b'hekk qegħdin ngħinu parti mis-soluzzjoni biex il-materjal flok jintra ma jerġa' jintuża. Daniel, minn hawnhekk għal-marza xlok. Daniel, naħseb bħala project manager l-aktar ħaġa soddisfaċenti huwa meta tara binja lesta u xejn. Ekku, meta tkun tlaqt minn fuq il-pjanta, rajt id-diskussjonijiet isiru mal-perit, il-klijenti, u mbagħad finalment tibda tibni u fl-aħħar mill-aħħar tara l-prodott lest u tara l-klijent kuntent, u mbagħad eħe dak huwa soddisfazzjon kbir għax-xogħol tagħna. U fil-binjiet x'tagħmlu biex tgħinu aktar lill-ambjent? Illum il-ġurnata fil-binjiet qegħdin nużaw bricks li huwa speċjali li jkun fih l-insulation minnu nnifsu biex il-binja tkun iktar sostenibbli u b'hekk ikollok bżonn inqas elettriku biex issaħħan jew tkessaħ il-binja. Nagħmlu l-insulation ukoll fil-kontrabejt, ġifieri meta tagħmel il-membrane fit-terrazzini u fuq il-but, imbagħad nagħmlu l-polyester biex dak jassorbi sħana u jżomm il-kesħa milli tidħol ukoll il-binja wkoll tkun iktar protetta mill-elementi u nużaw ukoll l-aperture double glazing fil-binja kollha biex ovvjament komplu nejnu kol l-sħana ma titħolx, il-kassa ma toħroġ, u żomm il-binja dejjem iktar protetta mill-elementi ta' barra u tal-kassa. Dan, sissa rajna x'tagħmlu fejn jieħdlu binjiet residenzjali ġifi jkunu iżgħar. Meta tiġu għandna biex tagħmlu proġett kbir bħal data warajna. Hemmhekk kif taffrontaw daw is-sitwazzjoni l-ostakli tal-ambjent biex niftehmu? Ovvjament, f'dan il-kuntest anke l-klijent ikun klijent differenti, ġifieri trid timxi m'għaliex il-klijent ovvjament inti toffri l mbagħad l-aħjar prodotti li taf li ħajjgħinu biex ikollu binji iktar effiċjenti. Min-naħa tagħna bħala kostruzzjoni, is-sistema tal-predal nużaw li huma pre-stress slabs li jkunu maħdumin lesti fil-fabrika fejn hija kollha taħdem bis-solar il-fabrika ġifieri. Effettiv ħafna biex tnaqqas l-emissjonijiet, u mbagħad ovvjament dik ħadd tnaqqas l-użu tal-injam ta' shuttering, ġifieri hija aktar effiċjenti bħala żmien, tagħti l-konkos aktar malajr, għandek inqas ammont ta' konkos li qed tuża, inqas ammont ta' ħadid li qed tuża, ġifieri nippruvaw nkunu effiċjenti kemm nistgħu. Għax kieku dik issir fis-sejt apparti naħseb tal-injam ħajda jkollok iktar ħsuna ta' konkos fis-saqaf ħajkollok iktar. Minn kemm darba ġejbi trakku le iktar trips ta' trakkijiet, apparti minn hekk il-makkinarju tagħna huwa kollha ċertifikat skont l-aħjar standards tal-Unjoni Ewropea, ġifieri biex innaqsu l-emissjonijiet ukoll. U ovvjament dażmin irdu jkunu hekk standard ukoll għaliex l-awtoritajiet jsolbu hekk, però ovvjament dejjem biex tagħmel l-aħjar li tista' biex tgħin. U ovvjament jekk il-klijent ikun jixtieq juża xi materjal milli nużaw fis-siti tagħna billi hu iktar effiċjenti aħna dejjem nirrikkomandaw. Ovvjament jitkun l-għażla tagħhom, però r-rakkomandazzjoni dejjem nagħmlu aħna. Sewwa, imma hekk kieku kellek nagħlqu biha tajjeb minn hawn 10 snin oħra. Taħseb li n-nies iktar ħajbqgħu developers speċjalment se jibdew jikkunsidraw ħafna iktar daw l-affarijiet li tkellimna dwarhom. Nittama li kulħadd jibda jaħseb iktar f'daw il-modi effettivi kif nistgħu ntejbu l-ambjent ta' madwarna x'wara kollox fejn qed ngħixu aħna ma rridux inħarsu biss għall-ġewwa tagħna, rridu naraw barra wkoll kif qed neffettwaw bl-iżvilupp li qed nagħmlu llum u nippruvaw nkunu sostenibbli kemm jista' jkun. U ejja huma nistennewx biss l-istandards tal-Unjoni Ewropea. Ekku nkunu mir-rajna le. Għaliex huwa tajjeb għalina stess nagħmlu. Ekku, sabiħ li mbagħad toħroġ u toqgħod tiftaħar u tgħid isma' jiena bħala kumpanija bnejt veru mal-men għamilt xi ħaġa li hija sostenibbli u favur l-ambjent. Thank you Dan, ta' kollox, ta' kont dawwartuna.